Dar Malta fi Brussell, l-Uffiċċju ta' Rappreżentanza Permanenti ta' Malta fi Brussell. Bi spiża ta' 9 miljun euro ix-xiri ta' dan il-bini kien fiċ-ċentru ta' kontroversja kbira lura fl-2004. Kien ir-riżulta li l-Gvern ta' Lorenz Gonzi kien daħal għal spiża ħafna ogħla minn dik li kienu daħlu għalija pajjiżi oħra ikbar ħafna minn Malta biex ikollu uffiċini għal rappreżentanza permanenti tiegħu fi Brussell. Il-moħħ wara x-xiri ta' Dar Malta kien Richard Kakija Caruana. Dan kien anki konfermat mill-eks Ministru Joan Dalli, illi qudiem il-Kumitat tal-Parlament illi jieħu ħsieb l-infiq tal-fondi pubbliċi kien qal li x-xiri ta' Dar Malta kien totalment ikkontrollat u imbottat minn Kakija Caruana. Kakija Caruana kellu l-ħin kollu l-appoġġ tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi illi kien baqa' jiddefendi sal-aħħar ix-xiri ta' Dar Malta. F'intervista li kienet saritlu f'Awwissu tal-2004, Lorenz Gonzi kien iġġustifika l-ispiża ta' 9 miljun euro billi kien qal illi mill-kirjiet ta' 4 solari ta' Dar Malta pajjiżna kien se jibda jdaħħal ma' 700,000 euro fis-sena. Skont il-Prim Ministru b'dal mod, f'27 sena pajjiżna kellu jiġbor lura l-ispejjeż kollha relatati max-xiri ta' Dar Malta. Madankollu tarif moti fil-Parlament fil-jiem li għaddew għal mistoqsija tad deputat Laburista Noel Farrugia jagħti stampa għal kollox differenti minn dak li kien qal il-Prim Ministru 8 snin ilu. Jirriżulta fil-verità fuq medda ta' 3 snin fl-2009, l-2010 u l-2011 pajjiżna daħħal biss ftit iktar minn 300,000 euro minn dawn il-kirjiet. Inqas minn nofs kemm kellu jkun id-dħul ta' kull sena skont ma kien wiegħed Lorenz Gonzi.